Mill-ġdid żieda fil-każi attivi u għat-tieni jum 5 każi ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna. Dan ħareġ mill-aġġornament ippubblikat fil-paġna tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, l-uniku mod kif il-Gvern qed jagħti l-aġġornamenti dwar il-qagħda tal-virus f'pajjiżna. Fil-fatt iċ-ċifri pubblikati juru li fl-aħħar 24 siegħa irriżultaw 5 każi ġodda għalkemm ħadd ma fieq. Dan jolli n-numru ta' każi attivi għal 36 b'total ta' 645 każ pożittiv, 600 persuna fiequ u 9 persuni tilfu ħajjithom. Fl-aġġornament tiegħu il-Ministeru fakkar kif 19 il-pazjent għadhom qed jirċievu l-kura fl-isptarijiet lokali, fosthom wieħed li għadu fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan għalkemm ma ngħata l-ebda aġġornament dwar il-kundizzjoni ta' saħħet dawn il-pazjenti. Fl-aħħar jiem ir-riżultat żieda regolari fl-atta każi pożittivi. Dan qed iwassal biex l-RT jew ir-rata ta' trasmissjoni tal-virus issa qed toqrob lejn il-wieħed. Din il-ġimgħa kellna d-doppju ta' każi meta mqabbel ma' dawk irreġistrati fis-7 tiem ta' qabel. Sa dan it-tant, hekk kif il-Maltin u l-Awċin għadhom kawti dwar dan il-virus qed ikompli jidher ċar kif il-Gvern mhux jagħti l-importanza mistħoqqa lill-infermieri li huma l-frontliners f'din il-ġlieda medika. Dan hekk kif għal darb'oħra l-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel ma kellix għażla oħra li fli tirreġistra tilwima industrijali ma' Stewart Healthcare għal mod kif qed jitratta lill-infermieri Awċin. L-MUMN qalet li ma tistax taċċetta kif ta' Stewart mhux jimxu mal-ftehim milħuq mad-Dipartiment tas-Saħħa u l-Union meta qed taċċetta li timpjega infermieri barranin fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex filwaqt li tħalli lill-infermieri Awċin jaħdmu f'Malta. L-MUMN qalet li dan l-aġir ta' Stewart u insult u juri nuqqas ta' rispett tal-Awċin kollha. Dan aktar u aktar meta l-Union stess ippruvat issolvi din il-kwistjoni ma' tmexxija ta' Stewart mingħajr suċċess. Fuq kollox, l-Union appellat lill Prim Ministru biex iwaqqaf lil ta' Stewart milli jkompli b'dan l-aġir jekk verament għandu għal qalbu lill Awċin kif jgħidu stess.